Il-Partit Nazzjonalista interessah mill-weġġat ta' min edibati u li minħabba nuqqas ta' pjan tal-gvern ma jistax ilaħħaq mal-piżijiet tal-kirjiet jew biex jixtri proprjetà. U għalhekk li mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista ilu jappella għal pjan nazzjonali għax kull każ hu uniku. Hekk qal il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Akkomodazzjoni Soċjali u l-ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet u kien akkumpanjat mill-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Briguglio u Rosalind Borch-Knight, kif ukoll mill-kandidati David Vassallo għall-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli u Frederica Aquilina għall-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa. Il-ħajja tal-foqra sfortunatament qiegħda tikkolassa u allura aħna preparati u ħerqana anzi li dan is-settur illi illum il-ġurnata qed jirrombla fuq kulħadd aħna ngħinu il-min fil-bżonn, ngħinu il dawk il-bnedmin l-aktar dgħajfa, ngħinu lil dawk illi sfortunatament jinsabu għarkob tejhom għaliex huwa tort tal-gvern. Ivan Bartolo kompla li l-prezzijiet tal-lum qed jagħmluha diffiċli biex iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jixtru jew jikru. Dan meta sħariġ wara li ieħor qed juri li dawn il-prezzijiet huma problema nazzjonali. Dan qed joħroġ ukoll minn diet non-governattivi li qed jesprimu tħassib tagħhom li aktar nies qed jgħixu barra milli qed tgħid l-istatistika uffiċjali. Min-naħa tiegħu Michael Briguglio qal li din il-problema qed tkompli tikber għax Joseph Muscat u l-gvern li jmexxi m'għandhom l-ebda ħsieb li jippjanaw għall-futur kif iddikjara l-Prim Ministru nnifsu ftit tal-jiem ilu. Il-gvern soċjalista ta' Joseph Muscat mhuwiex jagħti jippjana xi ħaġa ta' min ngħidu li Joseph Muscat iċċertifika lilu nnifsu dwarha ftit tal-ġimgħa ilu meta kien hemm laqgħa mal-iżviluppaturi u qal li huwa kontra il-planning. Jien assolutament ma naqbilx ma' tip ta' pjanar illi jipprova ibassar illum dak li ħajkunu l-bżonnijiet ta' ulitu liedi 25 sena oħra. Michael Briguglio kompla li jekk kif f'6 snin il-gvern għadu lanqas għamel ġebla waħda għal housing soċjali, din tal-akkomodazzjoni tibqa' waħda mill-akbar tħassib għal Maltin u l-Awċin kollha anke skont l-Eurobarometru. U Rosalind Borch-Knight qalet li din is-sitwazzjoni qed tikkawża pis fuq il-ħaddiema bidħul baxx u dawk fil-klassi medja. Dan meta qed tkun diffiċli ferm għall-familji daqskemm għal koppji żgħażagħ. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem għal dawn in-nies għax jaraf li hu importanti li kull Malti u Awċi ikun jaffordja saqa' fuq rasu. Aħna bħala Partit Nazzjonalista ħankunu hemm għal dawn in-nies ħanibqgħu nenfasizzaw fuq il-bżonn ta' pjan fit-tul u li jkun hemm akkomodazzjoni li tkun affordabbli. Huwa importanti li kull ċittadin Malti u Awċi ikun jista' jaffordja il-proprjetà u jkollu saqaf diċenti fuq rasu. Rosalind Borch-Knight fakret kif dan kollu qed iseħħ għax il-gvern għażel mudell ekonomiku li jkabbar il-popolazzjoni mingħajr l-ebda forma ta' pjan.